Il-Kolleġġ Malti għall-Arti, ix-Xjenza u t-Teknoloġija l-MCAST nieda l-istrateġija għas-6 snin li ġejjin. Din l-istrateġija se tkun riflessa fuq il-ħtieġa tal-komunità, il-ħtieġa tal-istudenti u l-għalliema u anke lil pajjiżna. Din l-istrateġija sal-2027 se tkompli issaħħaħ l-istrateġija preżenti sal-aħħar ta' din is-sena u din l-istrateġija se twassal sal-2030. Din l-istrateġija saret fix-xhur li għaddew u 1700 persuna ħadu sehem matul dan il-proċess ta' konsultazzjoni li fiċ-ċentru tagħha kien hemm l-istudenti u l-għalliema. Il-prinċipal u l-kap eżekuttiv tal-MCAST, il-professur James Calleja, qal li din l-istrateġija għandha 3 temi prinċipali. Dawn huma li l-istudenti ikunu aktar attivi fil-kulleġġ u t-tagħlim ikun effettiv, li jkun hemm titjib fl-infrastruttura u li din tkun sostenibbli u l-qalba diġitali fil-kulleġġ. Aħna din hija strateġija ċara għalina fejn irdu mmorru sal-2027 biex imbagħad inkomplu sal-2030 biex l-istudent Malti li jiġi l-MCAST ikollu l-opportunitajiet ta' tagħlim sħiħ sa l-ogħla livell ta' kwalifika possibbli. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Ġustin Karwana qalet li l-MCAST hija istituzzjoni importanti u b'saħħitha f'pajjiżna. Il-Ministru Karwana fissret din l-istrateġija bħala waħda li se tgħin is-suq tax-xogħol. Fejn qed naraw l-MCAST tipprojetta ruħha bħala stakeholder u partner importanti fl-andament ekonomiku ta' pajjiżna biex tipprepara l-kapital uman illi għandna bżonn għall-ekonomiji ġodda illi qed jinoltra ruħu pajjiżna fihom, però qed naraw opportunitajiet mhux biss għall-istudenti tagħna imma wkoll għal dawk il-ħaddiema illi jridu jtejbu l-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom billi jtejbu l-kwalifiki tagħhom.